nappellalkom fid-9 ta' Marzu tkunux spettaturi, kunu protagonisti. Come on boys, come on girls, in this crazy, crazy world. You're the diamonds, you're the pearls, let's make a new tomorrow. Come on girls, come on boys, it's your future, it's your choice, and your weapon is your voice. Let's make a new tomorrow today. Eluf ta' żgħażagħ il-ħamis filgħaxija mlew kull rokna tal-padiljun tal-isports f'Kordin għal I'm in the Rally. Attività tal-massa żgħażagħ organizzata mill-Forum Żgħażagħ Laburisti. L-attività bdiet permezz ta' pre-party f'ambjent mill-aktar divertenti u ġdida għall-politika f'pajjiżna. One News ħal kummenti ta' uħud minn dawk preżenti dwar ir-raġuni li waslithom jagħmlu parti mill-moviment li imbena madwar il-Partit Laburista. Huwa moviment qed jiġbed ħafna nies lejh, qed jorqad ħafna għaqda u nħoss li għandi nagħmel parti minn dal-moviment għalih. Għax naqbel mal-proposti tal-Partit Laburista u insib li kumparat mal-partit ieħor għandu aktar xofrili li bħala żagħżugħ. Dal-moviment naħseb li qed jaqgħod ħafna żgħażagħ għax hemm idejja tajbin ħafna u ġejna biex naraw il-lider tagħna nisimgħu il-lider tagħna Joseph Muscat u nemmnu ħafna fih. Jiena ħassejt li għandi nkun protagonist fil-leġislatura li jmiss nagħti l-sem tiegħi, il-vot tiegħi wkoll fid-9 ta' Marzu li nemmen f'dal-moviment progressiv. Jiena nħoss li issa l-pajjiż għandhom bżonn bidla u naħseb li din l-atmosfera llum turi li vera żgħażagħ dejjem mal-Partit Laburista. Waqt il-Mass Rally għaż-żgħażagħ għall-ewwel darba u b'mod esklusiv tkantat il-kanzunetta Malta tagħna l-koll mod dirett mill-protagonisti. Il-qofol tal-attività intlaħaq bid-diskors tal-mexxej Laburista Joseph Muscat minn qalb il-folla kbira preżenti f'Kordin. Joseph Muscat qal li l-moviment li jinbena madwar il-Partit Laburista huwa id-dar naturali taż-żgħażagħ Maltin u għawċin kollha. Fil-waqt li ħaddieħor qed jattakka lill-istudenti, Joseph Muscat qal grazzi lill-istudenti li laqgħu il-messaġġ ta' dan il-moviment. Jien nixtieq li wliedna jitrabbew f'soċjetà fejn jgħod dak li taf u mhux lil min taf. Nixtieq ngħix f'soċjetà fejn kolli ħin ngawdi l-familja tiegħi. Aħna id-direzzjoni l-ġdida.